Nemmnu fl-Ewropa għax nemmnu illi nistgħu intejbu l-ħajja tan-nies u nfasslu futur aħjar flimkien. Dan kien il-messaġġ li għaddiet il-President tal-Parlament Ewropew u MEP eletta fisem il-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola li l-aktar minn 700 żagħżugħ u żagħżugħa minn madwar l-Ewropa fi plenarja pakkjata fi Brussell. U ma kienu qed jieħdu sehem waqt il-Ġimgħa Ewropea żgħażagħ organizzata mill-Partit Popolari Ewropew. When we say we believe in Europe, what does it mean? It means in our power to change lives and shape the future as much now as we did 20 years ago, when we were looking to Europe from outside it as a union, and then promptly joined together with 9 other countries in 2004. Il-President Metsola qalet illi dan is-sens ta' tama kien dak li ħeġġeġ lil Maltin iħarsu lejn is-sħubija fl-Unjoni Ewropea 20 sen ilu għaliex toffri tama. Fakret illi it-triq għall-istess kif qed jissiltu popli oħra li jridu jkunu membri tal-proġett Ewropew. Appellat biex iż-żgħażagħ isemmew leħinhom dwar dak illi jemmnu fih u fuq kollox jivvotaw fl-elezzjonijiet. Tħallux lil min jiddeċiedi fisimkom intkom għandkom is-saħħa illi twettqu il-bidliet illi tridu taraw. Saħ id-dan il-President Metsola. Iż-żgħażagħ ħadu sehem f'numru ta' sessjonijiet illi fihom kellhom iċ-ċans li jiddiskutu jsemmew l-idejat tagħhom dwar kif l-Ewropa tista' tgħid il-ħajja tan-nies fis-snin li ġejjin. Tnejn miż-żgħażagħ Maltin, Tommy Wallbank u Ella Mikallef d'Armenja, klassifikaw fost l-aqwa tliet żgħażagħ illi ħarġu bi proposti tajbin minn fost is-700 parteċipant. Il-grupp ta' 16 żagħżugħ u żagħżugħa minn Malta u Għawdex kien jinkludi l-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. Huma kellhom laqam għall-President Roberta Metsola u l-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fl-Istituzzjoni Ewropea David Casa. Iż-żgħażagħ kienu mistiedna għal-laqgħa mal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u l-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista huma iltaqgħu wkoll mas-Segretarju Ġenerali tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew Simon Busuttil.